L-aħħar sigħat tal-familja mill-Ħamrun kienu ferm diffiċli hekk kif sfortunatament il-qarib tagħhom Pedro intilef minħabba d-diżorjentazzjoni li kkawżatlu d-dimensja. Malli ħareġ l-appell minn Juan Noħutu bdiet mewġa ta' solidarjetà b'eluf ta' persuni jgħaddu l-messaġġ fuq Facebook. Appell li fortunatament ġie notat minn Elaine Pizzuto wara li impjegat tal-pompa tal-petrol li fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn taħdem hija wkoll għamel xjer tal-artiklu ta' Net News. Ftit tal-ħin wara Elaine innotat lil Pedro mifxul fit-triq rib il-post tax-xogħol tagħha. Jiġri tleħ u baqgħet miegħu sakemm waslu l-pulizija u qrabatu. Kien hemm raġel hemm fuq, u mbagħad konna qed nitkellmu u niżel hawnhekk u għaraftu. Mbagħad laħaq mexa hawnhekk mort niġri waraj, saqsejtu ismu, u qalli li jismu Pedro, insomma, u ċempilna l-pulizija u ġew għalih u ħaduh. Kif tħossek? Tajjeb ħafna ħossni. Għamil xi ħaġa tajba fil-ġurnata speċi. Sfortunatament, każi simili huma ferm komuni anke f'pajjiżna. F'Diċembru li għadda appell simili mill-familja ta' anzjana mis-Siġġiewi wassal biex din instabet f'saħħitha ftit sigħat wara fil-Belt Valletta. U maħsub li f'pajjiżna l-persuni li jsofru mid-dimensja qabżu 6,000. Popolazzjoni dejjem ixjaħ mistennija twassal għal żieda sinifikanti fil-każi. Tant li sal-2030 l-inċidenza tad-dimensja mistennija tlaħħaq l-10,000. Pajjiżna għandu strateġija dwar id-dimensja li tkopri l-perjodu bejn l-2015 u l-2023 u għandha lan li jiżdied l-arfien, it-taħriġ u s-servizzi bil-għan li titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-persuni bid-dimensja u min jassistihom. F'Jannar li għadda twaqqaf ukoll working group iffurmat minn numru ta' professjonisti waqt li iżjed pazjenti u qraba jistgħu jagħmlu użu mid-Dementia Intervention Team bi professjonisti li jassistu lil min għaddej mill-esperjenza tad-dimensja. Infetaħ ukoll ċentru ta' attivitajiet f'Ajnsielem u ġie ppubblikat materjal differenti b'informazzjoni dwar din il-kundizzjoni. Dan minn barra kors f'livell ta' masters fl-Università ta' Malta, speċifikament dwar l-anzjanità u l-istudju dwar id-dimensja.